F'dan l-aħħar żewġ katekeżijiet eżistijaj konna qegħdin nirriflettu dwar il-Knisja bħala anka komunità illi fija aħna nistgħu nfiequ, komunità anka li lilna tfejjaqna fil-mixja tagħna. U fl-aħħar żewġ katekeżijiet ħadd magħkom kif il-background biex ngħid hekk ta' dak li l-quddiesa l-Ewkaristija, l-attitudnijiet li għandhom ikunu f'qalbna sabiex aħna niċċelebraw l-Ewkaristija l-quddiesa, għandhom ikunu l-attitudnijiet li jkun hemm fil-qalb tagħna biex aħna nistgħu nċievu bil-fejqan li Ġesu jrid jagħtina mod partikolari fejqan ta' weġġat, fejqan tal-passat fil-ħajja tagħna. Ta' fuq infakkarkom li konna għedna li l-Ewkaristija ringrazzjament tfisser u allura rid ikunna l-attitudni ta' tifħir fejn aħna nfaħru l-Alla, x'meta nfaħru l-Alla il-weġġat narawhom fil-perspettiva ġusta għax tinduna li il-weġġat mhumiex ħajtek kollha, ma parti minn ħajtek. L-Ewkaristija nċelebraw aħna għax hija l-imħabba bla tarf tal-Alla lejna, u allura importanti li biex jinċi fil-fejqan ta' Ġesu fil-weġġat tiegħi tnemmen f'din l-imħabba bla tarf tiegħu lejja. Konsegwentament dina irid ikollha l-viżjoni l-Ewkaristija tgħinni li jkolli viżjoni sabiħa tiegħi nnifsi li jiena jistħoq li l-imħabba talla. Minkejja kollox. Allura anke l-immaġni mhux biss talla li jħobbni bla kondizzjoni, imma jien bħala persuna li jistħoq li nkun maħbub, allura jistħoq li jiena nkun imfejjaq. Rajna wkoll li l-Ewkaristija tiftaħna t-tinimiġja ta' Ġesu fejn hemmhekk iseħħ dak li Ġesu jixtieq jagħmel fina b'mod sieħ, allura rajna wkoll kif anke l-fejqan aħna nirċivuh b'mod sieħ mat-tinimiġja tal-mulej. Imma għedna wkoll li bit-tħejjija aħna l-quddies ħafna drabi jekk nofru anke bi grazzi partikolari li konna bżonn. U għedna nistgħu dan anke fuq il-fejqan, mu speċjali billi nħallu Ġesu jistaqsina trid tfiq int? Għax jista' jkun li aħna nkunu drajna fil-weġġat tal-ħajja tagħna u nibżgħu inħallu l-mulej jidħol biex ifejjaqna. U rajna wkoll li kif aħna l-Ewkaristija nċelebrawha bħala komunità maqudin mal-qaddisin Momna Marija, anka mal-komunità tas-sema, rajna kif għandna anka il-weġġat tagħna għandna nafdawhom anka f'idejn Omna Marija, f'idejn il-qaddisin tas-sema biex jipproteġuna ma' speċjali mix-xitan. Illum se nibdew il-quddiesa fiha nfisha u ħanieħu xi aspetti mill-quddiesa, partikolarment se nieħu 6 aspetti fiċ-ċelebrazzjoni tal-quddies, mhux ħallaħuhom illum żgur nkomplu katekeżi oħra, u naraw kif dawn is-6 aspetti tal-quddies jgħinuna wkoll fil-proċess tagħna ta' fejqan. Naraw illi biex jiena nfiq fil-emozzjonijiet tiegħi, biex jiena nfiq mill-passat tiegħi, mill-weġġat tal-ħajja tiegħi, huwa proċess. Proċess bħalma l-quddiesa hija proċess, qiegħed inqabbel dejjem il-fejqan interjuri mal-quddies, mal-Ewkaristija. Mument li għandna fil-bidu tal-quddiesa eżistijaj, li huwa l-ambjent li fiha aħna neħtlu għaċ-ċelebrazzjoni kollha tal-quddies fil-bidu tagħha, huwa ir-rit penitenzjali. Hekk l-ewwel mument li se nieħu mill-quddies huwa l-att penitenzjali. Ħafna drabi fil-bidu s-saċerdoti jgħidilna ħuti jew nar fuħtijietna ħan niċċelebraw kif jixraq din quddiesa daw il-missera qaddisa. 4 sekondi skiet u nibdew nistqar l-Alla. Insomma, f'4 sekondi m'għandekx xans toqgħod iġib quddiem għajnejk ħtijietek. X'iridu nagħmlu dak il-ħin? Dak il-ħin x'inhi l-istedina vera tal-Knisja li tagħmel lista tad-dubiet tiegħek mhix. Illi inti tidħol fik innifsek u tkun fil-verità l-att penitenzjali ipoġġina fil-verità tagħna nfusna. L-verità tagħna nfusna hija li aħna nies midinbini u li aħna nies dgħajfa. Mela biex aħna nistgħu nibqgħu nieħtlu għall proċess kollu tal-quddiesa, il-Knisja tibda billi tpoġġina fil-verità. Nitrasportaw dina għal-fejqan interjuri eżistijaj. Il-proċess tal-fejqan interjuri, ġifieri il-fejqan mill-weġġat, mill-passat fil-ħajja tagħna. Il-weġġat fiż-żwieġ, il-weġġat fix-xogħol, il-weġġat fit-tfulija, il-weġġat f'komunità, fil-Knisja, fl-iskola, fl-isports, fil-hobbies tiegħek, fil-malħbib, il-weġġat kollha tal-passat. Irridu jibdew billi aħna nkunu fil-verità. Għaliex qed ngħid hekk? Għax drabi
Meta persuna tkun imweġġa, sforz loġieħ li jkollha u sforz tant kemm ma tkunx stenniet dik il-persuna li tweġġaħa tkun propju tkun ili weġġata, tista' tgħaddi minn fażi li tiċħad illi fil-fatt hija imweġġa. U allura fejna fien ngħidu ma kif jista' jkun dik għamlet li hekk, kif jista' jkun żewġi għamel li hekk, kif jista' jkun marti għamlet li hekk. Dik kważi tkun fażi ma tistax taċċetta il-fatt li dik il-ħaġa ġratlek, li tqalulek dik il-kelma, li saritlek dik l-azzjoni. Aħna eżisti biex nibdew infiqu, irridu naċċettaw dak li ġranna, irridu nkunu fil-verità. Li mhijiex faċli li nkunu fil-verità, għax drabi li tkun fil-verità ma' loġieħ tiegħek huwa li tħoss iktar loġieħ tiegħek, illi tirrealizza iktar il-ħsara li għamlulek, li tirrealizza iktar kemm il-ġid li għamilt sfalek deni ma' ċerti nies. Ġifieri li tkun fil-verità, li taċċetta l-verità mhijiex faċli, però hija triq tal-fejqien. Ġesu qalilna il-verità teħliskom. Mhix biss il-verità fuq livell ta' il-verità tal-fatti, il-fatti dwar Alla, dwar il-bniedem, dwar il-ħolqien, però anke l-verità dwar l-esperjenza tal-eżistenza tagħna, dak li aħna ngħaddu minnu, il-verità teħlisna. Dan ifisser eżistijej illi aħna irridu nitalmu anke biex infiqu mill-weġġat tagħna kif noqogħdu daqsxejn ftit mal-emozzjonijiet illi jkollna meta xi ħadd iweġġana. Ħafna drabi l-emozzjonijiet illi jitilgħu meta xi ħadd iweġġek huma erba'. Ir-rabja, il-biża', il-ħtija, sense of guilt, u l-ansjetà. Ir-rabja, il-biża', il-ħtija u l-ansjetà. Dawn huma l-erba' emozzjonijiet illi fuħut jitilgħu kollha, fuħut inqas, fuħut waħda, tnejn. Issa importanti nridu nifhmu l-ewwel ħaġa li inti tħoss rabja lejn iweġġek, li inti tħoss biża' li tista' terġa' tafda għax irġiweġġawk. Li inti forsi tħossok ħati għalli forsi kontent li provokajt is-sitwazzjoni. Li tidħol f'ansjetà għall-futur minħabba dak li ġralek, dawn li tħoss dawn l-affarijiet mhumiex żiena. Laqas mhuma tnubiet biex nagħmluha ċara. Għaliex l-emozzjonijiet tagħna huma ir-reazzjoni li aħna titla fina b'mod naturali għal dak li aħna nkunu għaddejjin minnu fil-ħajja, għall-ambjent li jiena nkun fih. Jekk jiena nkun jaħdej muntanja kun senaqa, titla l-emozzjoni tal-biża' u dik hija tajba għax dik qed tipproteġini. Ġifieri aħna li jitilgħu dawn l-emozzjonijiet, Alla ħares ma jkunux hemm. Alla ħares ma jkunux hemm. ċerti nies jippruvaw jifriżaw dawn l-emozzjonijiet tagħhom. U allura ma jfiqux. Jitfawhom kemm jista' jkun taħt it-tapit, jippruvaw ma jħossux rabbja, biża', ansjetà, is-sens taħtija. Jippruvaw jifrużawhom. Imma meta ħaġa tifriża, hemmhekk għandha u għandek it-tendenza li se tibqa' iktar hemmhekk fit-tul. Ġifieri min jifriżhom irid jagħmel daqsxejn defrost fil-microwave tal-emozzjonijiet tagħna. Irridu nitalmu noqogħdu daqsxejn nħossu r-rabja li hemm fina. Iva. Int jekk żewġek weġġek, jekk martek weġġatek, jekk wulidek weġġawt, in għandek tħossok irrabjat. Mhux qed ngħidlek li għandek taġixxi fuq ir-rabja, dik kwistjoni oħra. Ma li inti tħossok irrabjat m'hemm xejn ħażin dwarha. U trid taċċetta miegħek innifsek. Iva, tista' tkun l-ikbar qaddis mhix f'dil-art, meta jweġġawk dawn huma l-emozzjonijiet li jitilgħu ġewwa fina. U din rġejt miġnub. Fl-Efesin kapitlu 4 vers 26 sapaw li dinna irrabjaw imma tidinbux. Jiġifieri ir-rabja fiha nfisha mhijiex ġnub. X'tagħmel biha jista' jsir dnub. Tajjeb, l-ansjetà x'nagħmlu biha jista' jwassalna dnub ta' nuqqas ta' fiduċja, ma mhux li nkun ansjuż fiha nfisha. Illi jkolli daqsxejn attenzjoni minn xi ħadd li weġġani naf li ħammur parti u jista' jkun li se jkun qiegħed hemmhekk u nidħol f'ansjetà x'ma rridx nerġa' naraw jerġa' weġġani. Ġifieri hija normali li titla' mela, importanti li rridu nibqgħu in touch
mal-emozzjonijiet negattivi illi konna fil-qattana, daw li jagħtuna sens negattiv. Qegħdin fik, hija normali li jitilgħu għax weġġajt, mhux kwistjoni ta' qrar, m'għandek l-ebda ħtija fihom, din hija dak li aħna nħossu meta jweġġawna. Biex nibqgħu fil-verità, irnoqgħu attenti illi ma noqogħdux insibu ħafna skużi għaliex aħna ġejna mweġġajn biex nippruvaw nsibu raġuni ħalli isna inwarbu dak il-weġat. Le, dak mhux fejqan, Ġesu. Għandikom eżempju. Fejn fien ir-raġel ġie ddar mix-xogħol jew il-mara ġiet id-dar mix-xogħol, jew tfal ġew mill-iskola, kien hemm ġurnata ħażina barra mid-dar, daħlu d-dar, inti kont qiegħda jew kont qiegħed id-dar, għax kellhom ġurnata ħażina daw jaqbdu jaħtfuk, daw jitkellmu ħażin, joffenduk, ma japprezzawx dak li inti għamilt. U teħel int magħhom. Inti tweġġa'. Imbagħad forsi toqgħod tgħid imma jaħasra forsi kellu ġurnata ħażina. Importanti jeżisti, dak li hu ħażin, iridu ngħidu li ħażin. Ġesu fuq is-salib ma qatx jiskużana. Ġesu ħafrinna. Hemm differenza. Jekk hemmx tiskuża m'hemmx taħfer. Skuża, m'hemmx taħfer. Imma Ġesu lilna ħafrinna ġifieri rikonoxxa l-ħaġa kienet ħażina. X'kienet ir-raġuni? X'kienet ir-raġuni? Li kellek ġurnata stressanti fuq ix-xogħol ma jagħtikx id-dritt li tmur id-dar u tweġġa' ħadd ieħor. Għandek raġun li x-xogħol kont taħt stress. M'għandek tallem kif iġġib ruħek u kif tittakili għall-istress tiegħek. Ma m'għandek l-ebda dritt, ma jagħtik l-ebda dritt li inti tmur id-dar u tweġġa' ħadd ieħor. Mela jekk inti ġejt imweġġa' m'għandekx għalfejn tiskuża, il-verità hi li inti li ġejt imweġġa'. Biex tfieq titaffaċċja l-verità. Jien weġġani issa għandu xtortu raġun kwistjoni oħra. Ma nqogħdux neħtlu fuq dak il-livell għax aħna qegħdin nitkellmu hawnhekk mill-bżonn tiegħek li inti tfieq u biex tfieq tkun fil-verità. Sakemm inti toqgħod tiskuża dak li jkun ħafna drabi fil-qalb tiegħek ma taċċettax il-weġa' li hemm u ma tkunx tista' timxi il-bot mill-fejqan. Ġifieri titteħid. Jiena ġejt imweġġa' mhux ħanoqgħod niskuża għaliex. Naħfer iva u daqam l-hemmhekk ħanaslu għax waħd il-proċess tagħna biex infiequ jrid aħna naħfru ma jibdix billi taħfer mill-ewwel ma naqbżux it-taraġġ biex nieħdu xi gambetta. Il-maħfra tiġi mhux issa aktar tard. Ma l-ewwel persuna titgħallem tkun fil-verità dak li tħoss. Għax kull drabi meta nibdew mill-ewwel niskużaw in-nies, ma nkunux aktar intaċċ ma' nfusna, nitfnu il-weġat tagħna u mbagħad jibqgħu jiġru warajna. Mela hekk inkunu intaċċ, naraw eżatt x'inhuma, ma noqgħodux niskużaw, it-tielet ħaġa nistgħu nagħmlu hija li aħna insemmuhom eżatt x'qed tħoss. Ipprova semmih. Jekk jiġifieri tgħidx ma nafx kif qed inħossni, ara jekk hija rabja qgħid le jiena nħossni irrabjat. Jekk hija ansjetà jiena nħossni ansjuż. Jekk biża' jiena għandi biża' frott il-weġa' li qaluli, frott il-kelma li qalli, flok ix-xeba li qlajt, frott it-tradiment li kelli, jiena imbeżza li nista' nerġa' nħobb, imbeżza li nista' nerġa' nafda, imbeżza li nerġa' naċċettom f'dari. Importanti, semmi eżatt ħalli tkun taf lilek innifsek, ħadd tkun taf eżattament mhix ix titfiq. Jekk jgħinuk, importanti anke li dawn tiktibhom biex l-affarijiet ikunu ċari biex tkun fil-verità, iktibhom, poġġihom fuq karta. Tħalli tarahom quddiem għajnejk dak li inti għaddej minnu minn ġewwa. Xi kultant ikollok it-taqlib fil-qalb tiegħek meta tkun imweġġa' u tant tħoss affarijiet f'daqqa laqqas taf xi tħoss. Mela ktibhom ħaġa ħaġa. Ħalli isek tuħu ritratt u mbagħad wara toqgħod tiflih daqsxejn ħatara eżattament x'hemm fik. Hija eżistieħi. Inti importanti quddiem Alla. Inti m'intix taħabba gozz. Inti m'intix garbage bag narmu kollox fik, le. Inti għandek id-dinjità tiegħek ta' bint Alla, ta' ben Alla. U allura tajjeb tara eżattament x'hemm. Ħaġa li tista' tgħinek sabiex inti tkun fil-verità, li inti tkun fil-verità miegħek innifsek anke quddiem dawn l-emozzjonijiet li inti ssib ġewwa fik meta jweġġawk. Illi ma tgħixhomx waħdek. Imma jkollok persuna li taf illi tista' tħobbok mingħajr kundizzjoni li inti taqsam magħha.
dak li qed tħoss. U taf li l-persuna oħra mhux ħadd tiġġudikak. Mhux ħadd mur tgħidilha kemm inħossni rrabjat ar-raġel u tgħidilek ħażin qed tagħmel ta' le. Dik mhix tajba dik il-persuna biex inti tiftaħ qalbek magħha. Tista' tkun tħobbok imma mhix tajba biex tiftaħ qalba. Xi ħadd li jista' jkun qiegħed hemmhekk miegħek mingħajr ma ħajjiġġudikak għal dak li qed tħoss. Għax dak li aħna nħossuh, full stop, meta jweġġawna. Allura li jkun hemm xi ħadd li taf li qiegħed hemm għalik, joħobbok, irid jisimek, mhux biex jiġġudikak, imma biex jakkumpanjak f'mixja ta' fejqan, jgħin ħafna drabi l-persuni biex jibdew il-proċess ta' fejqan billi jkunu fil-verità. Dal-mument dan li qegħdin ngħidu, il-proċess tal-maħfra ħejġi, il-mument tal-maħfra, imma ma jibdix mill-ewwel, jibda billi nkunu fil-verità. U dan nistidnek ukoll sabiex titrasformah mhux biss titkellem ma' xi ħadd, da xi ħadd jista' jkun xi ħadd li jħobbok vera u jaf għandu ġib ruħu. Persuni anke li jistgħu jgħinuna anke fuq livell ta' terapija, fuq għajnuna anke professjonali llum il-ġurnata, bħal huma xi ħadd tal-counseling, psychologist, psychotherapist, jew xi ħadd li huwa trejnjat li jista' jakkumpanjak. Anke saċerdot li forsi għandu daqsxejn skills li jista' jgħinek f'dan mument. U ċertament isisti dil-verità mhux rridu nkunu bismana nfusna dwar l-ġieħ li qed inħossu l-emozzjonijiet tagħna meta jweġġawna. Ma xi ħadd ieħor ukoll jista' jgħinna, ma rridu nkunu anke fil-verità ma' Ġesu. Allura anke it-talb tagħna f'dan il-mument jekk jiena mweġġa fl-ewwel pass li qegħdin nagħmlu li nkun fil-verità. Jien ma nistax immur nitlob u mill-ewwel nibda nitlob għall persuna l-oħra li weġġatni. Ma nistax immur quddiem Ġesu u ngħidlu mulej jiena ma nistax naħfer. Ma għadna maħniex fl-istadju tal-maħfra. Titmur tgħidlu mulej jiena mweġġa dak. Jiena rrabjat għal dik, jiena dik biża' minni laqqas irid nara bajnejja f'ħajti. Ħass biss irrid nara li sem tagħha miktub x'imkien. Għall-aħħar xi ħadd ikellimni fuq għax splużjoni nagħmel Ġesu biha dika, tippermettix li tiġi quddiem għajnejja x'rat inġibu Ġesu u mhux tkellem ma' Ġesu hekk. Kun fil-verità dak li hemm f'qalbek. F'kuntest ta' proċess ta' fejqan qegħdin nitkellmu. Ġifieri tibda b'dak li hemm. Imbagħad il-mulej u bil-għajnuna anke oħrajn iwassalna għal fejqan tiegħu b'mod sieħ. Imma nibdew bil-verità, mela anke t-talb tagħna f'dan il-mument m'hemm xejn ħażin li aħna nesprimu dak li hemm f'qalbna, anke bl-iktar b'mod goff u salvaġġ. God can take it. Ma Ġesu l-iktar sejf. Għax mhux ħajmur paċ fuqek, mhux ma ħajmur jgħid bik, kapaċi joħodha huwa l-iktar wieħed li nistgħu nitkellmu miegħu dak li hemm f'qalbna kif aħna u ma nqogħdux nalabuha ma' Ġesu. Għaliex dak jħobbna b'mod perfett. Ma ħansibu l-ebda bniedem li jħobbna b'mod perfett. Imma Ġesu se jħobbna b'mod perfett. U għax joħobbna b'mod perfett jista' jaqra u jilqa dak li hemm f'qalbna meta aħna mweġġajn anke b'dawn l-emozzjonijiet negattivi. U rrid ninsisti li m'għandekx għalfejn tistħi. M'hemm l-ebda mistħija li tħoss rabja, li tħoss ansjetà meta weġġawk. M'hemm l-ebda mistħija. U quddiem Ġesu m'għandekx għalfejn tistħi tkellmu verament b'dak li hemm fil-qalb tiegħek. Dan l-aspett li nkunu fil-verità u li nitkellmu ma' Ġesu u anke moħrajn ma' nfusna dwar kif inħossuna, jiena nqisu li huwa mument ħafna importanti fil-mixja tagħna ta' fejqan. Ħafna drabi aħna maħniex malmin, maħniex kapaċi noqogħdu biżżejjed ma' dak li aħna qegħdin inħossu mal-feelings tagħna. Immorru mill-ewwel u naraw suppost nagħmel u x'mhux suppost nagħmel. Anka jiġifieri nkunu nies li qegħdin nimxu wara Ġesu eżisti, ma tix toqgħod tgħid imma jiena mhux suppost qed naħfer jekk indixxiplu tal-mulej, mela kif qed inħoss din ir-rabja. Le. Inti suppost tħoss ir-rabja. U wara li taċċetta r-rabja li hemm ġewwa fik bil-mod il-mod tasal biex taħfer. Imma mhux suppost li int ma tħoss ir-rabja, mhix vera. U li tħossha mhix ġnub qed nagħmel enfasi għax jekk ma jkunniex it-tagħlim ċar quddiem għajnejna, jekk ma jkunniex dil-viżjoni ċara ta' dil-mixja ta' fejqan, li kull darba xi ħadd iweġġana aħna rridu ngħaddu minnha,
anka dak li hu spiritwali mhux bil-fors nużawh b'mod tajjeb. Kemm fil-pariri li nagħtu, u kemm fl-imġiba tagħna, kif inġibu ruħna. Jiġifieri dan qed nenfasizzah ħafna. Il-maħfra tkun imma tibda billi tkun fil-verità. Mela inti jekk jiġi xi ħadd fejn nafin, qiegħda fil-kunsill parrokjali, qiegħda fil-flaqda, fil-komunità reliġjuża, ma naf xejn. Kafrijata ta' knisja, f'sħabek tax-xogħol. U jiġi jgħidlek isma' kieku taf il-President kemm weġġani meta qal dik il-kelma, kemm inħossni rrabjat għalih. L-ewwel kelma tiegħek m'għandix tkun u hija sta tgħaddi qisu ma ġara xejn, jiġifieri qisu ma ġara xejn. Kemm dal-kliem eżistej, noqogħdu attenti li ma ngħiduhx. Qisu mhux jiġifieri qisu ma ġara xejn. Meta inti mweġġa' ġara ħafna ta'. U dina ngħiduha għax ma tkunx imweġġa' int, għax jekk tweġġa' int, ma naħsibx li okollha kattit min jgħidlek qisu ma ġara xejn ta'. Jew u hija issa tgħaddi. X'jiġifieri issa tgħaddi? Jiġifieri inti tiġi pereżempju mara li weġġaħha żewġha jew missier li weġġaw ħuliedu jew weġġatu martu u tiġi tgħidlu qisu ma ġara xejn, ġara ħafna. Mela hekk persuna ġiet traduta fl-imħabba ta' żwieġ ta' missier ta' ta' wlied ta' ġenitur, qisu ma ġara xejn. Xi kultant forsi ngħiduhom b'intenzjoni tajba jew għax ma nafux naqbdu ngħidu. Però llum eżistiet inħeġġiġkom biex aħna naslu għal fejqan vera u biex nakkumpanjaw anke l-ħadd ieħor anke fuq livell ta' ħbiberija, anke fuq livell ta' mħabba ta' nsara bejnietna. Ma ngħidux dan il-kliem u hija qisu ma ġara xejn jew iva dik issa tgħaddi. Għax il-persuna meta mweġġa l-ewwel ħaġa li nkunu nagħmlu magħha hija li nkunu fil-weġġat fl-uġigħ li qed tħoss. Ġesu meta daħal fil-Ġetsemani u kellu qalbu mnikta u mħawda, dik kienet it-talba tiegħu. Tkellem mal-missier dwar dak li kienet iħoss. U Ġesu jitkellem mal-apostli dwar dak li qed iħoss. Għandi ruħi mnikta l-mewt. Ibqgħu hawn u sru miegħi. Ġesu li xtaq li l-apostli jkunu miegħu fin-niket li kellu. Aħna rridu nitgħallmu kif inkunu ma' ħadd ieħor fil-weġġat, fir-rabja, fis-sens taħtija, fl-ansjetà. Imbagħad nagħmlu mixja, imma mhux nibdew billi xi drabi aħna stess naljenawh minn dak li qed iħoss. U anke ngħidulu xi kultant meta tkun imweġġa u tkun għaddej minn sitwazzjoni tibsa, għaref kemm tkun għaref u taf kemm taf, ma tarax sew fil-ħajja. Dak li kont tgħidu isma' għandek raġun ta' il-bniedem fejn għandu raġun. Irridu ntulu. Għax drabi namlu bħafna imħabba falsa ngħidilha jiena, jew biża, jew rispett uman. Meta l-imħabba nifirduha mill-verità noqogħdu attenti, qegħdin nitkellmu l-ewwel punt li nkunu fil-verità bħala l-ewwel pass fil-mixja tagħna ta' fejqan. Xi kultant fejn naf jiena jiġu pereżempju ommijiet jew missirijiet jieħdu parir u jgħidulek naf li t-tifel għandu raġun għax it-tifla qalet il-kwistjoni, imma biex nipprova nżomm il-paċi u ma ngħidlux li għandu raġun ta'. U ngħidlhom inti taħseb il-ħażhom il-paċi billi min għandu tort ma tgħidux li għandu tort u li min għandu raġun ma tgħidux li għandu raġun, mhux iktar issaħħanhom. Jiġifieri tajjeb min qed ibagħat il-konsegwenzi min għandu raġun. Ma ttiħx li għandu raġun, pjuttost nippretendu li dejjem min qed ibagħti irid ikun irranġa l-affarijiet biex ħadd ieħor li qed jaqla l-inkwiet jikkuntentah ħalli nsolvu l-inkwiet bekk. Dawn mhux attitudni teżisti. Min għandu raġun, min għandu tort u rridu ngħidu min għandu raġun u ngħidu min għandu tort. Għax waħda mill-affarijiet illi ċerti nies ikunu diffiċli biex huma stess jimxu fil-proċess ta' fejqan għaliex they aren't acknowledged fil-ħsara li saret ilhom. U jekk inti missier u tkun fil-verità. Jekk taf hija anke fil-kuxjenza dina. Eżisti li aħna ma nkunux fil-verità, persuni ma jistgħux jifiequ. Ħafna drabi rridu ngħinuhom, irridu jisimgħu il-verità, ma speċjali minnu fl-awtorità, jrid jgħid il-verità għax bekk jgħin in-nies biex jibdew il-proċess ta' fejqan tagħhom. Inti jekk taf li t-tifel għandu raġun u mhux it-tifla, turih li għandu raġun u mhux għandu tort, però biex imbagħad tgħinu ma jivendikax ruħu. Imma mhux għax tibża li għaliex ittieħ ir-raġun jieħu r-rieħ, jieħu jagħmel l-arja bik, allura ma tgħidlu xejn.
eżistijaj. Dżommuha f'qalbkom u nagħlaq biha. Il-verità teħlisna. Mela, l-ewwel mument u nagħlaq bih tal-quddiesa huwa l-att penitenzjari. Aħna il-Knisja tistedinna biex inkunu fil-verità. L-istess fil-proċess ta' fejqan. L-ewwel mument irid ikun biex jiena nkun nista' nibda nfiq inkun fil-verità ta' dak li ġrali, ta' dak li nħoss, fil-verità mi jien nifsi, fil-verità ma' persuna li tista' tħobbni u ma tiġġudikanix fil-weġġ tiegħi, u fil-verità ma' Ġesu fit-talb. Ħalli dil-verità tibda ta' minni persuna ħilsa, bniedem ħieles u liberu. Il-mulej jgħid naslim.